Il-Gvern irċieva 8 offerti mingħand konsorzji magħmula minn kuntratturi Maltin u barranin interessati li jidħlu għal proġett tal-Junction tal-Marsa, meqjus bħala l-akbar proġett infrastrutturali fit-toroq Maltin. Il-proġett li se jkun qed jindirizza l-problema kbira ta' traffiku qrib iċ-ċimiterju tal-Oddolorata se jara l-bini ta' 7 flyovers. Il-proġett fassal b'tali mod li se jelimina għal kollox l-użu ta' dwalijiet ta' traffiku. Bil-karozzi jibqgħu għaddejjin għax kull direzzjoni se jkollha l-karreġġjata għaliha permezz tal-flyovers. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg qal li l-Gvern se jkun qed jevalwa bir-reqqa l-offerti li waslu biex tintgħażel l-aħjar offerta fix-xhur li ġejjin għal dan il-proġett importanti. Mit-8 offerti li daħlu l-irħas waħda kienet ta' 33 miljun u 500,000 euro, waqt li l-ogħla offerta hija ta' 57 miljun u 700,000 euro. Il-perizz tal-proġett Walter Portelli qal li x-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-proġett wasal fl-aħħar. Xogħlijiet li kienu jinkludu it-twaqqih ta' żewġ fabbriki kbar li ġew rilokati. Għandna l-fabbrika tal-BIM twaqqet kompletament u ser inkunu għaddejjin ukoll bit-twaqqih tal-fabbrika tal-Astrakast. ċertu xogħol ta' tneħħija ta' ħadid u sar matul il-ġurnata, imma mbagħad il-bini per se twaqqa bil-lejl. Dan sabiex fil-jiem li ġejjin jibda x-xogħol fuq it-tieni fażi tal-proġett. Xogħlijiet li jinkludu diversi servizzi taħt il-livell ta' triq u l-bini ta' karreġġjati temporani li ser jintużaw minn flok partijiet ta' triq għal Domoro u toroq oħra fl-Inħawi, waqt li fihom ikun qed isir il-bini tal-flyovers u toroq oħra ġodda. Hawnhekk ser inkunu qed nibnu service duct għas-servizzi tal-Lena Malta u telekomunikazzjoni. Flimkien tqejjid ma' mejnijiet ġodda ta' drenaġġ ta' ilma tax-xita u l-ilma potable water. B'investiment ta' 70 miljun euro, il-proġett tal-Junction tal-Marsa se jkun qed jinkludi wkoll park and ride b'madwar 250 parkeġġ. Ta' kuljum minn din it-triq li taqqat il-lokalitajiet tan-naħa t'isfel ta' Malta man-naħa ta' fuq jgħaddu l fuq minn 8,000 vettura fis-siegħa.